Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija kien konfermat fit-tmexxija tal-partit b'vot ta' 67.7% dan wara Kunsill Ġenerali Straordinarju li sejjaħ huwa stess. Din l-elezzjoni kien hemm parteċipazzjoni qawwija mill-kunsillieri b'turnout ta' 92%. Perċentwali ta' voti IVA 67.75%. Perċentwali ta' voti le 32.25%. Dan huwa ir-riżultat finali u uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali iffirmat ukoll b'mod unanimu mill-Kummissjoni Elettorali kollha. Dan ifisser li Idrin Delija ġab aktar minn 2/3 tal-voti meta kien jeħtieġ biss 50% u vot. Idrin Delija żied b'50% l-voti li kien ġab fl-2017 meta ġie elett kap. Fl-ewwel kummenti li ta' waqt diskors li sar wara tħabbira tar-riżultat, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija għamel appell lil dawk kollha ta' rieda tajba biex jaħdmu flimkien għal ġid ta' pajjiżna. Kunu intom il-bidla miegħi, kunu parti mill-bidla. Ejja natu lill-partit u lill-pajjiż Partit Nazzjonalista mill-ġdid. U din votazzjoni ta' 92% Idrin Delija qal li dan ir-riżultat jikkonferma li l-Partit Nazzjonalista għadu ħaj. Vot qawwi ta' parteċipazzjoni li juri il-Partit Nazzjonalista għadu ħaj, għadu attiv, għadu hemm iktar minn qatt qabel. Idrin Delija wiegħed li l-interpretazzjoni unika tiegħu għal dan il-vot li hemm bżonn aktar ħidma fuq il-viżjoni tal-partit bl-inklużjoni ta' dawk kollha ta' rieda tajba. Fil-waqt li ser isseħħ ir-rieda tal-maġġoranza, irrid nassigura li kulħadd li ser nagħmel ħilti kollha biex ikollna mhux maġġoranza u minoranza fil-partit. Imma partit wieħed sħiħ fejn kull wieħed u waħda minnkom tħossukom parti inkluża mill-qwa b'sem attiv, kuntenti li tinsabu f'partit illi irrid u ser jitwieled mill-ġdid. Għal ukoll illi l-vot iħeġġu jaħdem aktar minn qatt qabel. Għandi nagħmel sforzi akbar u aħjar biex il-partit jissaħħaħ għal ġid tal-pajjiż tagħna. Dan fl-istess waqt li wieħed li mhux jinterpreta dan il-vot bħala messaġġ li m'hemmx bżonn bidla, anzi li hemm bżonn riforma. Naf li intom qed tistennew minn għandi ħidma ma taqta' xejn biex dan il-partit nirriformawh u nġedduh u nassikurakom illi hekk ser nagħmel bħilti u b'saħħti kollha iktar minn qatt qabel. Waqt l-indirizza lil dawk il-kunsillieri li vvotaw le u għamel stedina biex ikunu minn ta' quddiem fil-proċess ta' riforma. Nistidinkom wieħed kull wieħed u waħda minnkom biex ikolkom il-fidi fil-partit tagħna. Ħudu sem attiv minn ġewwa u mhux minn barra. Idrin Delija qal li jissem bżonn li b'mod ġenwin u onest il-Partit Nazzjonalista jaħdem favur id-demokrazija u l-ġid tas-soċjetà. Min issa stess irridu naħdmu flimkien għax jekk naħdmu flimkien nistgħu naslu. Determinat, konvint illi l-Partit Nazzjonalista narġaw intuħ lin-nies u n-nies jarġa' jagħti lil dal-partit il-kredibilità li jixraqlu, il-post li jixraqlu u r-responsabilità illi jixraqlu.